Din is-sena erġajna rajna oppożizzjoni li ma ġibx l-interess ta' pajjiżna l-ewwel, mhux biss rajna lill membri parlamentari Ewropej tagħha kontra pajjiżna, iżda wkoll qed naraw lob partiġjan u manuvri mimlija gideb li anke lesti jgħeddu l-proċess ta' arbitraġġ internazzjonali li hemm għaddej barra pajjiżna. Dan kien il-messaġġ ewlieni waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru Jonathan Attard u l-kandidat tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropej Daniel Attard fejn sostnew kif il-kawża li fetaħ Bernard Grech kompli tikxef il-maskra tal-Partit Nazzjonalista li juża l-istituzzjonijiet ġudizzjarji ta' pajjiżna għal skopijiet purament populisti u partiġjani. Dan fil-waqt li ġi sostnut li għall-oppożizzjoni Malta qatt ma tiġi l-ewwel għax l-ewwel jiġi l-interess partiġjan tagħhom u għal Bernard Grech l-ewwel li jipprova jsalvaw. Il-Ministru Attard spjega kif il-Gvern diġà teħares l-interess nazzjonali fi proċeduri ta' arbitraġġ internazzjonali kontrarjament għal dak li jgħid il-kap tal-Oppożizzjoni bil-kawża li fetaħ kontra l-Avukat tal-Istat. Appellajna lill-Oppożizzjoni biex tkun responsabbli għaliex b'dak li tgħid u tagħmel tista' tippreġudika l-istess proċeduri li għaddejjin biex niddefendu l-interess nazzjonali. Imma mhux talli l-Oppożizzjoni ma kienitx responsabbli talli fetħu kawża b'rikors ġuramentat, bi premessi skorretti, intenzjonalment żvijanti u fallaċi. Il-kandidat tal-Parlament Ewropew Daniel Attard saħaq l-aġir tal-katu l-Oppożizzjoni għandu biss mottiv wieħed dak li salva ġildu fil-waqt li jkun populist f'kull aspett. Sostna kif il-Partit Nazzjonalista mhux interess nazzjonali jrid imma interess nazzjonalista. Il-mottiv ta' din il-kawża huwa sempliċi. Li jiddistabilizzaw il-pajjiż, li jimminaw il-proċessi ġudizzjarji fil-qorti u li jgħeddu il-proċess ta' arbitraġġ internazzjonali li bħalissa jinsab involut fih il-Gvern. U ma nissottovalutawx dan il-punt. Għaliex bl-ikbar responsabilità ngħid illi il-Partit Nazzjonalista l-interess tiegħu lill-Gvern li l-pajjiż ifalli fl-arbitraġġ internazzjonali, però mhux se jirnexxielu dan it-tragward. Il-Partit Labburista temm jgħid li lil mill-populiżmu jistenna lil kap tal-Oppożizzjoni li issa jwieġeb fil-proċeduri ġudizzjarji li bedaw stess.